misħaq li fuq ix-xandir Malti naħseb għandek raġun għalkemm Dejjem hekk kienet, ġifieri mhux issa mhux hekk ma nafx ma dejjem jiġi użurbat u mbagħad biżmien jitnawru l-affarijiet, eċetera. Ħala nabdu biċċa. Mela, fuq is-sitwazzjoni tal-istazzjonijiet politiċi. Mela, hija problema aktar fundamentali minn sempliċement is-sinċerità tal-partiti jew ta' dak li l-partiti qed jippropagaw fuq l-istazzjon. Il-problema qiegħda hija aktar sofistikata. So ħanprova nispjegha ftit komplessa. Mela, jekk hemm problema ċentrali, kritika f'dan il-pajjiż, hija rubija eżaġerata li inti għamilta ċen pjuttost ovvju għalija bej ċertu elementi tal-politika u ċertu elementi tal-business. Le, f'Malta. Raqdu fl-imkien. Li raqdu fl-imkien, sawa. U dak mbagħad iwassal biex ikun hemm ħafna minn daw id-deals li bdejt inti, pereżempju intik biċ-ċart b'xejn, eċetera, eċetera. Issa, aħna qegħdin naqaf f'sitwazzjoni fil-każ tal-istazzjonijiet televiżivi, l-uħud li qegħdin fis-suq tat-televiżjoni, ġifieri jien għandi asset li huwa stazzjon tat-television u dak qiegħed fis-suq tax-xandir. L-istess uħud li qed jilleġislaw kif dan is-suq jaħdem huma l-istess nies li għandhom ix-xandir. Ġifieri kemm ifer għall-bqija tan-nies li wkoll jixtiequ jkollhom ix-xandir tagħhom li qed jikkompetu f'suq fejn min qed jilleġislah dak is-suq ukoll huwa kompetitur tiegħek. Ġifieri dik diġà problem number one. Issa, jekk tiftakar pereżempju fil-2016 meta Silvio De Bono kien saħaq apertament li jisma' Sajm, inti jaqbillek tal-ħalqek, għax aħna lilek tajnik 76,000 euros donation l-partit u li għalija tfisser li inti meta ħaniġu għal il-bicċa xogħol tal-ITS ħalqek u tħallina naħdmu. Sajm nirrispondi għallu isma' għallu dawk is-76,000 ma kinux donation għax l-ewwel net 76,000 bħalma taf inti jiksru għal 3 darbiet il-liġi tal-finanzjar tal-partiti. Għallu dawk kienu transazzjoni kummerċjali biex tixtru r-reklami fuq in-net. Liħor De Bono għallu kienu zopp bil-Malti, għallu dawk tajtomlok, għax inti kellek bżonn tħallas il-pagi, ovvjament ma nistax inti jomlok donation, allura xiġri in-net jibda jintuża bħala magna ta' ħasil ta' flus. Issa aktar minn hekk, ġifieri daw diġà żewġ problemi li minix komdu bihom għax-xejn, aktar minn hekk imbagħad tinbet il-possibilità, għedu la possibilità li jiena jekk għall-argument dal-podcast ma jbiex reklama, jena għajdu ma jkun reklama ħadd iktar, urritni x'nista' nagħmel, jew nibda nagħti discounts, jew il-ways ngħidlu bro, iddispjaċini ma' kamera waħda għax dakemm, jew nagħlaq. Sewa. Fil-każ tal-partiti politiċi, inti għandek sitwazzjoni fej jiena issa nista' mpartatlek, isma' naf li forsi ma tixtri reklami, imma dik l-art tal-ITS inti tixtieq għalih, għax ma tinix jinnaf 70,000 reklami kif ġara, u ngħinek takkwista dik l-art. Mela x'jiġri? Fis-suq jiena qed nikkompeti ġolma li qed ikkompeti ma' xi ħadd li mhux qed ibih ir-reklami u l-airtime, eċetera, eċetera, imma qed ibih ir-reklami kif ukoll aġevolar politiku, għaskapitu tal-bqija tal-popolazzjoni, għax ovvjament dik l-art tiegħek ta' kulħadd u jiena timbeħħielek biex inkun nista' mmanti l-istazzjon. B'konsegwenza bħalma tinti l-ewwel it-television ma fiex fucking flus ben. U inti taf, immaġna kemm trid flus biex tmexxi l-one net. Jiġifieri daw biex tu l-eżistenza tagħhom kellhom problemi finanzjarji fejn kellhom iduru għal xorta ta' nies fl-intrapriża li wkollhom naqa' moralità li għallu dejta li inti wkoll l-ewwel. Biex hemm dik il-possibilità. Il-problema x'inhi hawnhekk? Biex hawnhekk ħanibqgħu bis-suspett għalfejn. Għax il-kontijiet mal-MFSA daw ilhom ma jdaħluhom
17 sena. Ġir Bernard Grek, jota ħamba fuq trasparenza. Umbat fl-istess ħin, il-kontijiet tal-istazzjon tiegħu stess ilu daħħalhom mal-MFSA 17 il-sena. Tagħmel jagħmel album biex bil-bajt barra d-depo nispiċċaw fis-siġġu ta' dak l-ostja. Jiġifieri, ara xi problema di. B'konsegwenza li jiġri li jien qatt ma nista' nikkompeti ma' daw li qed jilleġislaw f'suq li qed nikkompeti fih. Mhumiex idaħlu l-accounts. Meta possibilment qed ipartu mar-reklamar aġevolar politiku. Ovvjament li jum mbagħad inti jkollok vantaġġ enormi biex leħnek iwassal 10 darbiet, 20 darba iktar minn tiegħi. U dik l-sfumatura li hija verament inkwetanti. Għalina, apparti li jekk taqra il-Kostituzzjoni kif joperaw imorru kontra l-Kostituzzjoni, fir meta jgħidlek l-aħbarijiet ta' 8 ta' 7 u nofs tal-1 u l-aħbarijiet ta' 7 tan-net u jisa tara żewġ dinji differenti, tipo għall-inqas li il-propaganda ta' 7 u nofs tal-1 u l-propaganda ta' 7 tan-net u tal-inqas tiksirx il-liġi tal-konsumatur, taf kif?